Għad ta' nies li l-ġimgħa kmieni filgħodu kienu fir-ramla tal-mixquqa daru ma' waħda mill-bejtiet tal-fkieren fil-bajja li bdiet titħaffer biex jinħarġu l-fkieren li kienu għadhom maqbuda fil-bejta. Il-koll bil-mobile fidhom biex jiġbdu l-ewwel passi ta' dawn il-fkieren ifekirnu lejn il-baħar. Kollox f'din il-bejta kien hemm 74 bajda li minnhom faqsu 60, 35 fekruna rnexxilhom joħorġu waħedhom 3 li ilu. Din il-bejta oriġinarjament kienet instabet fajn tuffiħa iżda tmexxiet għar-ramla tal-mixquqa minħabba li kienet wisq qrib tal-baħar u friskju li tintilef. Il-bejta tħaffret mill-uffiċjali tal-Awtorità l-Ambjent u r-Riżorsi u Nature Trust Malta flimkien mal-veterinarju Dr. Anthony Gruppetta li evalwa l-istat tal-bejta. Infatti ġbarna 25 live turtles u assistinjom biex jitlu lura l-baħar. Dr. Gruppetta spjega li l-bejta tinqala ma' 3 ijiem wara li tfaqqas biex jinħarġu l-fkieren li jkunu baqgħu ġewwa. Probabbilment ir-raġuni kienet li minħabba sħana kbira li qed tagħmel ix-xuttalhom naqra żejjed ir-ramel u allura ma kellhomx dik l-enerġija biżżejjed, they were getting a little bit dehydrated. Ma jibqawx daqshekk kattivi ma li jibdew jinxu, fil-fatt kif jitilgħu aħna jew kif insibuhom inċarbuhom. Huwa l-aħjar rimedju li hemm. Din is-sena kienet deskritta bħala sena suċċess għall-ammont ta' fkieren li faqsu u l-fertilità. Vince Attard, il-President Eżekuttiv ta' Nature Trust Malta, attribwixxa dan il-fatt għal baħar aktar sħun. Fil-fatt anki n-nord tal-Italja kellhom bejtiet naħa ta' fuq net u peress li baqassun il-ħud baqa madwar Malta wkoll u għalhekk ġabda l-ammont kbir ta' fkieren. Ma jfissirx li il-problemi mhux hemm għax it-tibdil fi klima wkoll qed tikkawża iktar nisa jitwildu jonqsu l-irġiel u din tikkawża wkoll problema lill-ispeċi nnifisha. Is-Sur Attard irrimarka li l-fuq minn 130 volontieri qattaw lejl u nar jassu kull bejta. 6 bejtiet oħra, 2 fir-ramla tal-mixquqa, waħda l-ġnejna u 3 fir-ramla l-ħamra fawdex mistennija jfaqsu fil-ġimgħati li ġejjin.